Il-preparamenti għall-Festa L-Kbira fl-aħħar jiem kienu għaddejjin b'ritmu maġġel, dan hekk kif dawn il-jumejn il-Belt Valletta se jkollha waħda mill-akbar festi għad tiċċelebrata fiha. Lejla tiċċelebrazzjoni fit-Toroq tal-Belt Valletta iltqajna mat-ta' żgħażagħ li kienu qed jarmaw it-toroq bl-armar li s-soltu joħroġ biss għall-festa tal-parroċċa tagħhom. Alan Ferrante mill-laqda tal-armar 28 ta' Awwissu saħaq li għalkemm li toħroġ l-armar tal-festa għal darb'oħra fl-istess sena hija esperjenza sabiħa ħafna. Din mhix biċċa xogħol faċli. Ikollok okkażjoni bħal dik taħseblu minn qabel, tibda tipprepara l-armar, tippjana x'ħa toħroġ, forsi toħroġ tipprova biex tagħmel affarijiet ġodda. Irdu ngħidu li di ħadd tkun it-tieni darba f'temp ta' 3 xhur qed jintrama l-armar tal-festa, balli issa jintrama f'Settembru għall-festa tutorali li jmiss. Il-kappillan tal-parroċċa ta' Santu Wissin, Father Deo De Bono, saħaq li lilin mill-aspett kulturali il-fatt li id-devozzjoni lejn il-Madonna u t-tliet qaddisin se tiġi ċċelebrata fl-istess waqt hija aspett pożittiv ħafna ta' din il-festa. Aħna flimkien ma' dawn l-erba' qaddisin. Hemm il-Madonna ovvjament li hija l-eżempju perfett. Imma mbagħad għandek Santu ssir San Domingku San Paolo ma' tliet irġiel li għaddew minn diversi esperjenzi, raw bidliet kbar fil-ħajja tagħhom, bdew ordnijiet reliġjużi ġifieri, huma tliet irġiel li qatt ma qtaw qalbhom baqgħu jaħdmu u lil Alla verament f'qalbhom. Allura aħna mixjin tul ir-Repubblika ħankun qegħdin nimxu ma' dawn in-nies b'talba waħda sħiħa flimkien. B'hekk, il-Festa L-Kbira tkompli mal-kullana ta' avvenimenti li jpoġġu lil Belt kapitali tagħna bħala ċentru ta' kultura u ċelebrazzjoni tat tradizzjoni u l-briju tipiku Malti.